Il-Gvern Laburista reġa' mill-ġdid ħarab milli jiddiskuti s-sitwazzjoni delikata u urġenti f'pajjiżna brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija talab biex il-Kamra tiddiskuti immedjatament dak li għaddej bħalissa f'pajjiżna. Dan sar permezz ta' mozzjoni li ressa. It-talba saret anke fid-dawl li fl-aħħar sigħat Ministru tal-Gvern Chris Cardona u 3 membri tas-segretarjat tiegħu saħansitra spiċċaw jissejħu quddiem il-pulizija fid-depo. Ġejna hawn illum biex nitħattu dwar l-aġir tal-Gvern innifsu. Ġejna hawn illum biex nippruvaw fi kliem id-Deputy Prime Minister ta' pajjiżna li ddikjara l-reputazzjoni ta' pajjiżna tfarket. Tfarket b'mod illi jekk ma nagħmlux xi ħaġa, ikun tard wisq. Madankollu d-deputati tal-Gvern ewlieni fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat insistew li dan id-dibattitu parlamentari ma jsirx u nfexxew jikkwataw diversi teknikalitajiet biex jaħarbu mid-diskussjoni. La darba ma kienx hemm qbil, l-Speaker intalab jagħti ruling u jiddeċiedi dwar dan, ruling illi fih ordna li x-xogħol tal-Kamra jibqa' dej b'mod normali. Madankollu l-Speaker fl-istess waqt aċċetta li l-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem kontra l-korruzzjoni li ħakmet lil pajjiżna. Qed nitkellem fuq ambjent li tniġġes, qed nitkellem fuq ambjent li ġiet korrott, qed nitkellem fuq power stations f'pajjiżna illi kienu weddiet elettorali u jekk hawn xi ħaġa f'pajjiżna li tirrigwarda l-ambjent huwa dak li żviluppa fuq l-iktar ħaġa li tikkonċerna l-ambjent li hija power station illi inflitta, illi korrotta, illi magħmula biħsieb mhux li jigwadanja l-poplu imma li jgawdi bismitna il-politiku. Din kienet it-tielet darba fi ftit jiem li Gvern Laburista ħarab minn diskussjoni parlamentari. L-erba li għadda l-Oppożizzjoni ħarġet mill-Parlament wara li l-Prim Ministru ripetutament ħarab milli jwieġeb dwar jekk hux se jieħu azzjoni fil-konfront ta' Kembri u Konrad Mizzin. Ħadna deċiżjoni li il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista joħroġ il-barra mill-Parlament ġala darba. Għal-mistoqsija darba 2-3 l-Prim Ministru ma sabx, ma rridx, ma setax iwieġeb mistoqsija sempliċi jekk keċċa jew se jkeċċi żewġ persuni li huma qrib tiegħu li huma Kembri u l-Ministru Konrad Mizzin. Fi tmiem il-ġimgħa li għaddiet l-Oppożizzjoni talbet biex b'mod urġenti jitlaqqa l-Parlament is-Sibt filgħaxija, iżda din it-talba ma ntlaqetx mill-Speaker hekk kif il-Gvern Laburista ma qabilx li kien hemm l-urġenza.